Fil-kuraturi tal-Kurja Awċija qed jissemma bi prominenza isem l-Isqof George Buġejja bħala dak li se jkun l-Isqof il-ġdid ta' Għawdex. L-Isqof Buġejja huwa il-Vigarju Apostoliku ta' Tripli fil-Libja, iżda minħabba l-pandemija il-Monsinjur ilu f'pajjiżna minn Marzu. One News jista' jikkonferma li fost il-kleru Awċi diġà bdiet tiġri l-aħbar li l-Isqof Buġejja se jkun ir-raj spiritwali tal-Awċin, iżda sa issa l-konferma għadha ma ġietx. It-Times ukoll irrapportat li Monsinjur Buġejja jista' jkun l-għażla li toffri kompromess bejn bosta membri tal-kleru f'Għawdex. Monsinjur George Buġejja twieled ix-xara u jgħod 57 sena. Huwa kien ordnat qassis f'Lulju tal-1986 u huwa patri fl-Ordni Franġiskana Minuri. Buġejja ilu Vigarju Apostoliku fi Tripli sa minn frar ta' 3 snin ilu. Huwa beda x-xogħol pastorali tiegħu fil-Libja meta mar f'Bengazi sena qabel iċċaqlaq lejn Tripli, hekk kif irreżenja l-Isqof Silvestru Magro. Monsinjur Buġejja kien kappellan tal-parroċċja tas-Sagro Cuor ta' Taslima u anke serva bħala awditur fuq it-Tribunal Ekklesjastiku tad-Djoċesi Awċija. Huwa magħruf kemm huwa devot tal-Madonna ta' Pinu u apparti l-istudja t-teoloġija u l-filosofija għandu diploma fil-ġurnaliżmu. Il-kariga ta' mexxej tad-Djoċesi ta' Għawdex ġiet vakata meta f'Ottubru li għadda is-Santa Seda ħabbret li l-Isqof Mario Grech se jkun qed jinħatar prosegretarju tas-Sinodu tal-Isqfijiet. Kariga li se twasslu biex iħalli l-Gżira ta' Tliet Għoljiet u jmur f'Ruma jaħdem fil-Vatikan u jieħu post il-Kardinal Lorenzo Baldisseri li miegħu qed jaħdem fuq Sinodu li sar lejn tmiem is-sena l-oħra fuq il-komunità Nisranija ta' dawk li jgħixu fl-Amazonja. Mario Grech li kien ħapost l-Isqof Nikol Kawki fl-2005 bħalissa huwa l-Amministratur Apostoliku tad-Djoċesi ta' Għawdex u mifhum li l-imxija ħarbtet ftit il-pjanijiet kif salajt Għawdex kellu jkollu isqof ġdid imma issa hemm stennija l-eżitu tat-taħdidiet li isiru bejn in-Nunzjatura Apostolika u l-Kongregazzjoni tal-Isqfijiet f'Ruma. Fl-ittra pastorali tiegħu fil-bidu ta' dan ix-xahar, l-Isqof Mario Grech ta' xifhem li tluq tiegħu mhux il-bogħod hekk kif indirizza lil merħla n-nisranija tiegħu billi uża l-kliem li din tista' tkun l-aħħar darba li qed ikellimhom bħala isqof tagħhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.